Fl-aħħar sigħat, 2 persuni fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna u 2 persuni oħra rriżultaw pożittivi. Il-total ta' nies infejqa tela għal 436 fil-waqt li dawk pożittivi minn dufeċ l-ewwel każ f'pajjiżna huma 508. Il-każijiet attivi bħalissa huma biss 66. Waħda miż-2 persuni li fiequ għandha bejn 20 u 29 sena u l-persuna l-oħra għandha bejn 30 u 39 sena. Iż-żewġ każijiet ġodda rriżultaw minn fost 1143 test u 2 li huma kienu kuntatti ta' każijiet li rriżultaw pożittivi fl-aħħar jiem. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmin Gawci spjegat li dan ifisser li l-virus ma fetx fil-komunità. Ir-riżultat pożittiva għal COVID-19 tfajla 24 sena li kienet tgħix ma' xi ħadd li riżulta pożittiv fl-aħħar jiem. Hija kienet kwarantina u fil-jum ta' tlieta bdiet bis-sintomi ta' deni u ġie fil-griżmejn, ejja u tuħ ta' nifs u ġie fil-ġogi u ġie ta' ras. It-tieni każ huwa ta' ħaddiema tas-saħħa ta' 33 sena fl-isptar Kering Grek li fil-jum ta' tlieta bdiet bis-sintomi ta' sola u ġie ta' ras. Hija ħadmet l-aħħar il-ġimgħa 8 ta' Mejju u qed isiru testijiet mal-qraba. Dak kienu żewġ każijiet li bħalma rajna kienu contacts ta' każijiet li diġà rajna. U allura hemmhekk nibdew naraw li minn dawk it-testijiet kollha li għamilna li huwa numru li huwa sostanzjali ma ħareġ l-ebda każ li huwa proprju ġdid li ma konniex nafu bis-sitwazzjoni tagħhom. Il-Professur Gawci spjegat li l-kwarantina mandatorja l-immigranti fiċ-ċentru l-miftuħ ta' Ħalfar tagħlaq f'nofs il-lejl, ħlief għal 4 immigranti li kellhom kuntatt mal-aħħar każ pożittiv fl-ewwel ta' Mejju. F'dan iċ-ċentru kien hemm 50 każ pożittiv, minnhom fiequ 43, 2 għadhom attivi u 5 oħra qegħdin fil-perjodu ta' kwarantina. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika fakkret fil-miżuri li għadhom fis-seħħ u li għandhom jibqgħu jiġu segwiti mill-pubbliku. Irridu nkomplu segwu l-miżuri li qegħdin nirrakkomandaw aħna ħalli bekk aħna nibqgħu nżommu din is-sitwazzjoni fejn il-każijiet li qed ikollna qegħdin ikunu każijiet li diġà nafu bihom, jekk ikollna każijiet ġodda jkunu każijiet li naqbduhom mill-ewwel ħalli aħna nkun nistgħu nżommu l-containment tagħhom u bekk nżommu dejjem il-kontroll tas-sitwazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.